Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan sagrifiċċju tal-quddiesa skont l-intenzjoni ta' Ammante Marija Ċini. Lum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Bernard Abbati, dottur tal-Knisja. Ħafna isejħulu wkoll innamrat l-arus tal-Verġni Mbirka għad-devozzjoni u l-imħabba kbira li huwa kellu lejja. Jew nitolbuh biex aħna wkoll l-imħabba tagħna tkun imħabba vera, konkreta. Imħabba li twassalna li nimitaw, nistinkaw biex aħna wkoll bħal Marija ngħixu l-virtujiet tagħha, partikolarment l-ikbar ħaġa li għandha Marija hija li tenna nilqgħu il-Alla f'ħajjitna. Walhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int kebbist lil San Bernard Abbati ħeġġa kbira għal darek biex idawwal u jħeġġeġ il-Knisja tiegħek. Atina li bit-talb tiegħu aħna nimtlew bl-Ispirtu tiegħu u ngħixu dejjem bħala awliet id-dawl bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ir-raġel ġibni ħdejn il-bib li jħares dejn il-vant u wara il-glorja ta' Alla ta' Iżrael risqa min-naħa tal-vant, il-ħoss tagħha bħal ħoss tal-gliegel ta' ilma. U l-art kienet tiddi bil-glorja tiegħu. U d-dera li rajt kienet bħal dik id-dera li kelli meta ġie biex jeqret il-belt u bħal dik li kelli ħdejn ixmara kebar. Jiena inxtħet biċċi fl-art u l-glorja tal-mulej daħlet fis-santwarju mill-bib li jagħti għan-naħa tal-vant. L-Ispirtu refani u daħħalni fil-bitħa ta' ġewwa u wara il-glorja tal-mulej imliet is-santwarju. U smajt min ikellimni mis-santwarju waqt li raġel kien wieqaf ħdejja u qalli: "O bniedem, dan hu il-post tat-tron tiegħi, il-post fejn qiegħed rijlejja u li fih jien se nammar fost uliet Iżrael għal dejjem ta' dejjem." Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, is-seb tal-mulej jammar fartna. Is-seb tal-mulej jammar fartna. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej Islim ixandar, rib qiegħed sew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-seb fartna. Is-seb tal-mulej jammar fartna. It-tjiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u l-Islim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Is-seb tal-mulej jammar fartna. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha, il-ġustizzja qudiemu timxi u Islim fuq il-passi tiegħu. Is-seb tal-mulej jammar fartna. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet u l-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien
Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxiepli tiegħu u qalilhom: fuq il-katedra ta' Mosè għadu il-kittieba u l-Fariżej, mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor, waqt li huma stess anqas b'seba' wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies, għalhekk ikabbru il-filatteri u jtawlu l-ġmiemel tagħhom, iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzett u li n-nies issejħilhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll l-aħwa. U ssejħu lil ħadd missier fuq din l-art għax il-missier tagħkom wieħed hu, dak li jew fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Huma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Tħallu lil ħadd isejħilkom Rabbi, li mallem tagħkom wieħed hu. Tħallu lil ħadd jisejħilkom mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed hu. U ssejħu lil ħadd missier għax il-missier tagħkom wieħed hu. Intom il-koll l-aħwa. Kemm hu parir sabiħ dan il-kliem tal-mulej Ġesu, fejn qiegħed jurina xi ħaġa li aħna il-koll aħwa. Il-koll qegħdin fuq l-istess livell. Il-koll maħbubin minn missier wieħed, missierna li hu fis-smewwiet. Kemm intaqlu il-ħajja. Ħafna drabi fil-ħajja tagħna. Kemm dgergir, kemm dbatija, għaliex? Għax ninsew li aħna aħwa. Imma nibdew impoġġu lilna nfusna bħala missirijiet li nikmanda, bħala mexxej li mmexxi. Ejjew nitolbuh. Ejjew nitolbu l-mulej li dak li nagħmlu aħna nagħmluh b'umiltà, b'sens ta' rikonoxxenza ta' imħabba lejn Alla. Għal l-imħabba tiegħu li jew jixħed fuqna. Jekk Alla ma jagħmilx distinzjoni bejnietna, aħna għalih kollha uliedu, aħna għalih kollha aħwa. Jekk aħna stess fit-talba li tagħna hu stess u tagħna l-mod ta' kif aħna għandna nindirizzawh, għalilna itolbu u għejdu missierna, ma qallix jgħidilna missier, missierna. Il-kelma missierna mill-ewwel lili u lilek tpoġġina f'postna. Maħniex Allat, aħna aħwa. Kejjew nitolbuh il-mulej li aħna dak li nagħmlu ma nagħmluhx għal għajnejn in-nies, imma nagħmluh b'imħabba, b'risposta għall-imħabba li Alla juri lejna.
mimlija kuraġġ tal-mulej Ġesu li ħafuqu il-pejs ta' tbatijiet tal-bniedem, induru lejn Alla l-Missier u b'fiduċja nitolbuh jisma' it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex turi lilha infisha bħala u missier li jifmu u jgħaddru id-drufija ta' wliedhom. Nitolbu għal dawk kollha li jagħmlu xogħol ta' volontarjat sabiex jibqgħu sħaħ fil-fema anke meta ma jarawx ir-rikonoxxenza għal ħidma tagħhom. Nitolbu għalina il-koll sabiex kull azzjoni tagħna tkun immexxija u imdawla mill-kelma tiegħek b'rikonoxxenza tal-imħabba tiegħek lejna li aħna l-koll uliedek. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għatihom il-qawwa li jikbru fl-imħabba, fir-rispett lejn xulxin u għamel li kull fil-familji tagħna ikunu wkoll benniena ta' qatt ta' vokazzjonijiet. Inresqulek mulej id-batija s-sagrifiċċji ta' ħutna il-morda. Farraġhom u għamel li fil-persuni li jduru bihom jaraw l-imħabba tiegħek. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier tagħna il-koll il-qadan it-talb li qegħdin nagħmlulek u għatina li f'kull ma nagħmlu nkunu dejjem immexxijin mill-Evanġelju ta' Ibnek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-kobor tiegħek mulej se nofrulek is-sagrament tal-għaqda u s-sliem. Aħna u nġeddu it-tifkira ta' San Bernard Abbati magħrufa t-tagħlim u l-ħidma tiegħu u għad ħabbrik bla għeda biex iġib il-għaqda fost il-membri kollha tal-Knisja bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu lubna il-fuq niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Bernard, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda
Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajt ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħ.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Għatina mulej li jinwet u dejjem bil-qawwa ta' tqarbina mqazza li għalmilna fiċ-ċelebrazzjoni ta' San Bernard Abbati biex bis-saħħa u bl-eżempji tiegħu u fid-dawl ta' twissijiet tiegħu nitkebsu bl-imħabba tagħna ta' Kristu, il-verb tiegħek magħmul bniedem li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qab. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.